il-fidi u l-kultura jiltaqgħu. Waqt in-Notte Bianca għex l-istorja fil-Palazz tal-Arċisqof fil-Belt. L-għada waqt ġenna ta' Ġonna fil-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana għex il-ħidma tal-Knisja f'Malta. L-għodwa tajba. Nilqakom għal-Quddisa tal-lum immexxija minn Monsinjur Charles Cordina, il-Vigarju Episkopali tas-Segretarjat tad-Djakonija fl-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Fl-isem Ġesu nagħtikom l-għodwa tajba u l-ġurnata tajba. Kemm ħaġa sabiħa li għal darb'oħra dal-għodu qegħdin hawn preżenti għal dan Ġesu li qiegħed magħna u jixtieq jakkumpanjana fil-ħajja tagħna. Kemm grazzja kbira li fil-għodu nibdew b'din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu. Ejjew niftħu qalbna lih. Illum il-Knisja tippreżentalna żewġ qaddisin, il-San Kornelju u l-San Ċiprianu, daw kienu jgħixu fl-ewwel żminijiet tal-Knisja. Kornelju kien Papa u Ċiprianu kien Isqof. It-tnejn kienu b'għod ftit minn xulxin għax ovvjament Kornelju bħala Papa kien Ruma u Ċiprianu kien f'Kartaġine fl-Afrika. Però tiskanta kemm kienu jaqblu bejnietom u speċjalment kemm Ċiprianu kien verament leali lejn Ruma u lejn il-Papa. Kemm kien verament jara li qed jagħmel dak li il-Papa anki kellu f'qalbu. Mietu tnejn martri u wieħed eżiljat u li ieħor anki qatawlu rasu, il għaliex fl-ewwel żminijiet tal-Knisja kienet diffiċli biex verament tesprimi l-fidi tiegħek għax kien hemm persekuzzjoni sħiħa. Jew nitolbu lil dawn iż-żewġ personaġġi illum biex verament jgħinuna nagħtu xhieda bil-qalb ta' din l-esperjenza tagħna ta' Ġesu fil-ħajja tagħna. Nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu. Ngħidu grazzi mill-qalb lil Alla talli tagħna ġurnata ġdida. Nitolbuh jgħinna ħalli ngħixuha fil-grazzja tiegħu. U nitolbuh ukoll jadirna fid-djufijiet tagħna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħen għalina Alla li jista' kollox, jaffrinna d-nobitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla, inta żilt lil San Kornelju u San Ċiprianu u tajtom lil poplu tiegħek bħala rajja biżla u martri qalbira. Bit-talb tagħhom għatina li nitqawwew fil-fidi u nibqgħu sħaħ sal-aħħar u li naħdmu bla qiegħda għall-għaqda tal-Knisja bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Ażiż, din hija kelma ta' min jemmina u jilqaħħa l-kollox li Kristu Ġesu ġie fid-dinja biex isalva l-midinbin u fosthom lili l-ewwel wieħed. Iżda jien minħabba fekk sibt il-ħniena biex biha bħala l-ewwel wieħed Kristu Ġesu juri s-sabar kollu tiegħu
b'eżempju għal dawk li kienu qatt iridu jemmnu biex b'kollox ikollhom il-ħajja ta' dejjem. Lis-Sultan ta' dejjem li ma jmutx u li ma jidirx li l-Alla waħdu ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem, ammen. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwieġbu flimkien, ikun isem il-mulej imbierek minn issa għal dejjem. Ikun isem il-mulej imbierek minn issa għal dejjem. Faħru għaddejja tal-mulej, faħru isem il-mulej. Ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Flimkien, ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Min tluħ ix-xemx sanżula ikun imfaħħar isem il-mulej, oli fuq il-ġnus kollha l-mulej, ola mismewiet u sebħu flimkien, ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Minnu bħal mulej Alla tagħna li qiegħed fil-oli u li ħares l-isfel lejn is-smewiet u lejn l-art u li qajjem mit-trapp li msejken u jerfa' mill-miżbla il-fqajjar flimkien, ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti jgħid il-mulej, u missieri jħobbu, u aħna niġu nagħmru għandu. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: ma hemmx siġra tajba li tagħmel frott ħażin. Kif anqas ma hemm siġra ħażina li tagħmel frott tajjeb. Kull siġra mill-frott tagħha tingħaraf. Ħadd ma jiġbor it-tim mix-xewk anqas l-għeneb mill-għolieq. Il-bniedem tajjeb mit-teżor tajjeb ta' qalbu joħroġ it-tajjeb u l-bniedem il-ħażin mit-teżor ħażin tiegħu joħroġ il-ħażin. Għax mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fom. Għaliex issejħuli mulej mulej u mbagħad ma tagħmlux dak li ngħid jien. Kull min jiġi għandi u jisma' kliemi u jagħmel dak li ngħid jien, ħanidilkom lil min jixbaħ. Jixbaħ lil wieħed li rid jibni dar, ħaffer fil-font sa ma sab il-blat u fuqu qiegħed is-sisien. Imbagħad għamlet xita bil-qliel, il-wied niżel qawwa kbira għal fuq dik id-dar, imma ma setax jeżżiżha għax kienet mibnija soda. Iżda min jisma' kliemi u ma jagħmilx li ngħid jien, jiġbaħ lil wieħed li jkun bena daru fuq il-bl-art mingħajr ma qiegħed is-sisien. Il-wied niżel b'qawwa kbira għal fuqha u minnu fih iġġarfet u saret ħerba kbira minn dik id-dar. Din hija l-kelma tal-mulej Ġesu. It-tifħir lilek Kristu. Naħseb għalhekk sabiħ tali nagħtu dan l-ispazju lil Ġesu fil-ġurnata tagħna. Il għaliex il-fatt li tisma' lil Ġesu jaqsam miegħek din l-esperjenza tiegħu ta' Alla. Proprju hija grazzja kbira biex lilna jagħtina dinjità għax aħna fl-aħħar mill-aħħar is-sabiħ ta' Ġesu mhux biss meta salla palina li kienet l-ikbar ta' mħabba lina biex ħalisna mid-dnub u tagħna l-ħajja permezz tal-qawmin tiegħu, imma fuq kollox il-ħajja tajjinna meta qasam magħna l-esperjenza tiegħu ta' Alla. Dik l-esperjenza li San Ġwan fehem u fl-ewwel ittra qal aħna rajna din il-kelma ta' Alla li saret bniedem u gawdejniha u sinna nafu x'inhi din il-ħajja ta' Alla. U llum pereżempju taqra dal-Vanġelu vera tieħu gost li Ġesu qed jaqsam magħna dak li jista' jagħmlilna l-ġid fil-ħajja tagħna. Pereżempju, qed jgħidilna kif il-ħajja tagħna tista' tkun soda. Kemm grazzja kbira l Ġesu qiegħed jipprova jiftaħ li għajnejja
biex ma nagħmilx l-affarijiet bla sod xejn, mingħajr ma jkolli affarijiet li qed jibnu li ħajti. U ġab l-eżempju ta' dar li tinbena, li tista' tibnija fuq il-blat u tibnija sod. U tantu hekk li meta jiġi l-maltemp il-widien dik id-dar tibqa' soda. Però tista' tibnija malajr u tibnija fuq ir-ramel. Imma mal-ewwel maltemp jaqa' kollox. U kemm hi grazzja kbira li jiena naf li fil-ħajja nista' nibni fis-sod. Meta nibni fuq Ġesu, fuq il-kelma tiegħu, fuq din l-esperjenza tiegħu. Kemm hi grazzja kbira li din l-esperjenza ta' Ġesu tista' tgħinni biex jiena niffaċċja l-ħajja tiegħi fil-fatt kif tindunaw. Aħna l-ħajja tagħna daqqa jkun hemm il-mumenti sbieħ, meta nifirħu, meta nitqu, ikunu hemm momenti diffiċli, ikun hemm il-momenti meta nibku, il-momenti ta' biża'. Jiġifieri aħna l-ħajja tagħna hija msawra b'ħafna momenti. U din il-kelma tal-Alla għandha tkun il-forza tiegħi dan Ġesu biex jiena ngħix il-ħajja tiegħi fis-sod, biex ma xxengilx isna qasba tixxengel marrieħ, imma tkun esperjenza fejn fiha naf x'inhi d-direzzjoni ta' ħajti, fejn jien naf fejn qed impoġġi saqajja, fejn jien naf x'għażliet qed nagħmel fil-ħajja tiegħi, għall-ġid tiegħi biex nibqa' sod, biex nibqa' fit-tajjeb, biex nibqa' fid-dinjità tiegħi. U din hija l-grazzja li qed jgħid Ġesu li meta jien nibni fuq il-kelma tal-Alla, meta jiena nħalli lill-Alla jgħinni, inkun ġenerus, inkun dħuli, inkun ħanin, inkun onest, inkun twajjeb, għall-ġid tiegħi. Propju għaliex jien qed takseb id-dinjità tiegħi bil-kwalitajiet sbieħ li Ġesu jista' jpoġġi fil-ħajja tiegħi u li kif qal anke qabel dan meta jpoġġih fil-qalb tiegħi u ma joħroġ fil-ħajja tiegħi. Fatt jiena nieħu gost meta jkun hemm il-funerali. Meta jkun hemm il-funerali kemm nieħu gost li nkun qed niċċelebra funeral ta' xi ħadd li jkun għex tajjeb. Jiena li tinduna kemm ikun hemm affarijiet sbieħ li jgħinu dik il-persuna tasal għal dak il-mument. U kemm tkun grazzja kbira li tista' titkellem propju anki fuq dawn il-momenti li huma ta' eżempju kbir kif jgħid anki il-Papa Franġisku. Dawn il-qaddisin li huma ġirien tagħna. X'aħna għandna ħafna qaddisin magħna u jalla nkunu aħna wkoll. Però kemm napprezzawhom, kemm nindunaw li magħna għandna nies aħna li nkunu qed ngħixu magħhom li huma qaddisin vera. Għax bil-ħajja tagħhom, bl-eżempju tagħhom, b'dak li qed jibnu fil-ħajja tagħhom, għax qed jibnu l-ħajja tagħhom fuq Ġesu. Qed juruna x'jiġifieri tgħix, x'jiġifieri tagħmel it-tajjeb, x'jiġifieri tkun rigal ta' mħabba. Kemm hi grazzja kbira. U għalhekk sabiħ li aħna verament inħallu Ġesu jibnina, għax hu jibnina minn ġewwa. U mhux faċċata jagħmlilna, mhux bħal meta aħna stess ninħasslu, nilbsu, nagħmlu l-makeup, nirranġaw lil nfusna llum anki l-persuna tiegħek tista' tirranġa, però Ġesu mhux dak jirranġa ta' barra li xorta se jitmermer u jirranġana minn ġewwa mill-qalb, minn dak li joħroġ minn ġewwa x'kif qal mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fom u dak hu s-sabiħ tal-ħajja tagħna x'aħna meta nħallu Ġesu verament fil-qalb tagħna u nkunu kapaċi npoġġuh fiha fil-qalb tagħna, allura mbagħad il-mod kif inġib ruħi se jkun ħafna differenti u din hija l-grazzja kbira dak kienu l-qaddisin fil-fatt. Il-qaddisin għalhekk huma eżempju għalina għax meta taqra l-ħajja tagħhom tiskanta kemm jgħallmuna kif ngħixu il-ħajja f'din id-dinja. X'aħna fl-aħħar mill-aħħar f'din id-dinja rridu ngħixu imma bi kwalità, ngħixuha b'dinjità, ngħixuha differenti għax aħna għandna ċertu valuri li ma nistgħux ma nibnux fuqhom il-ħajja tagħna u din hija l-grazzja li qed joffrilna Ġesu. Ejjew verament inħalluh jidħol fil-qalb tagħna, din il-qudiesa hija mument fejn qed inħalluh jidħol fil-qalb tagħna ħalli din l-esperjenza ta' Ġesu tibnina dejjem iktar. Tgħinna biex verament nibnu ħajjitna fis-sod. Tantu hekk li verament nistgħu kif jixtiequ stess il għaliex Alla huwa qaddis, nixtieqkom tkunu qaddisin bħali Alla li jiena għax nibni fuq Ġesu nkun qaddis. Jalla ma nix niddejqu li nixtiequ nkunu qaddisin, jalla nkunu għax dak li jixtieq Alla minna. Jekk ninsabu fil-preżenza ta' Alla, dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid, jew induru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbiet tagħna. Jekk nitolbu għal dawn ħutna tal-Marokk u tal-Libja li għaddejjin minn tbatija kbira, jew nitolbu l-Alla li jieqaf magħhom
li jagħtihom l-għajnuna li għandhom bżonn ħalli verament din id-tbattija tittaffa. Ejjew nitolbu għal dawn il-familji li bħalissa qegħdin ibatu kemm it-telfa tal-eżis tagħhom u kemm minħabba nuqqas ta' bżonnijiet materjali. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Xieraq illum nitolbu wkoll għad-Djoċesi ta' Għawdex li għandha l-anniversarju kienet f'1864 li saret djoċesi, nitolbu għall-Knisja ta' Għawdex, nitolbu għall-Arċisqof tagħha, l-kleru, l-insara kollha, ħalli verament hemmhekk terġa' tkompla s-saltan l-Alla bl-imħabba tiegħu fil-preżenza tal-Knisja li hija hemmhekk. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li qalulna biex nitolbu għalihom. Nitolbuk mulej tieqaf magħhom u tagħtihom dak li għandhom bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal kull min bħalissa jinsabu fil-batija, muġuħ, inkwitat. Nitolbok mulej li tieqaf magħhom u tagħtihom l-għajnuna li hemm bżonn fil-ħajja tagħhom ħalli fik isibu l-forza għal-ħajja tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-insara li huma persegwitati anke fi żminijiet tal-lum, għal dawk kollha li qegħdin ibatu l-insara biex jistqarru l-fidi tagħhom, tagħtihom il-qawwa li jibqgħu jipperseveraw f'din il-fidi u jibqgħu jkunu xhieda ta' din il-fidi f'pajjiżhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-eżis mejtin tagħna. Duru lejn il-Madonna u nitolbu għatiħu ħsiebna u tħarisna. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifkir u glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li aħna qegħdin nagħmlulek f'ġieħ batijiet tal-qaddisin Maltri. Kif dawn l-offerti mlew bil-qawwa lil San Kornelju u San Ċiprianu fil-persekuzzjoni li kellhom kontra tagħhom, hekk ukoll għamel li lilna it-taħbit tagħna iżommuna sħaħ sal-aħħar bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr. Għaliex San Kornelju u San Ċiprianu ħadu l-martiri u għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ minnu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixed għalik permezz ta' ibnek Ġesu. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin, aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, isma' witu l-art mlija bil-glorja tiegħek.
Osanna fl-ola ta' smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-ola ta' smawiet. Għaddis ta' sewint mulej inti lajna ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radlek il-ħajr qasam ta' li dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċin reġarat il-ħajr ta' li d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bledmin kollha għal-maħfra ta' dnubit. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan li għanna fostna huwa Ġesu li bentalla li bimħabba qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u mid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Aqgħadha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-Isqof Anton Toma, l-isfijiet kollha, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u l-imamdin kollha. Ftakar mulej fil-eżis mejtin tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol jitolbuk, għata li naw kol il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusep, mal-Apostli, ma' San Kornelju, San Ċiprianu u l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, fl-imkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Poġġu l-fiduċa tagħna f'dan Alla l-missier li jħobbna u li jixtieqilna ġid. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ejda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib. Isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubitna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fiha. Int li tgħix s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Noffru lil xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj,
bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħażin. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan hu Ġesu li qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħenin aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, istejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Grazzi, Sinjur Alla, u għaffirli, Sinjur Alla. Nitolbu. Bitqarbina li għamilna mulej fiċ-ċokontana nitolbuk biex fuq l-eżempju tal-martri tiegħek San Kornelju u San Ċiprianu nissaħħu bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek biex nagħtu xhieda tal-verità tal-Vanġelu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Issa li wasanna fit-tmiem il-qoddisa ċċelebrata minn Monsinjur Charles Cordina, infakrukom li s-sid volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Xikluna jinsab għal-bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq is-sit knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-naqtu magħna, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil hinn minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università tal-Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar
li tesprimi l-Knisja li tilqa. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana isma tal-btana ħlesina u qafmana. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu Kif kim il-bidu, saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infen, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar il-Sidna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infen, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tal-ferħ, meta Sidna Marija marettejn qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek barkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek barkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek barkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek barkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek barkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek barkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek barkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek barkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek barkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek barkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima ura li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tal-ferħ, meta sidna Ġesu twilet fl-art ta' Betlem. Issirna li inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek barkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek barkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek barkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek barkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek barkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek barkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek barkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek barkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek barkindi fost in-nisa
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Raba Marija Santisma, uri li inti omna li kisma tal-btana, Ġesu l-twilet għalina tkun bnidem bħanna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħlisna min-nar tal-inferno. U l-ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Raba misteru tal-ferħ, meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddis ismejk tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semejt u fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-inferno. U l-ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tal-ferħ, meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil binhom Ġesu fit-Tempju u sabuh wara 3 ijiem. Issierna li inti fis-smewwiet itqaddis ismejk tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semejt u fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa,
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewa ta' matana. Slim għalik li kienajtu li xaħna turufnatu li teva li l-et nitnedu aħna nikpu nofu f'dan l-wit ta' dmuħ. Ija mela fukata tana dawalejna u krajnitiek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament il-ġesu frott imbirek tal-ġuftiek u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli tritint kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la d-daħannix fit-tġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bli grazzom li għal-mulej miegħek, berkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità mqazza Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba tal-ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-immigranti. Itlob għalina. Farax tal-mniktin.
Itlob għalina. Għajnuna tal-insara, Itlob għalina. Sultana tal-anġli, Itlob għalina. Sultana tal-patriarki, Itlob għalina. Sultana tal-profeti, Itlob għalina. Sultana tal-apostli, Itlob għalina. Sultana tal-martri, Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-verġni, Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mlista minn l-ewwel teba', Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-familja, Itlob għalina. Sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilina għaddejja tiegħek mulej Alla li tolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern li xitalu l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-libnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denin. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastjan, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. San Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Diodata Pisani, Itlob għalina. intkom qaddisin kollha ta' Alla. Itolbu l-Alla għalina. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqassa tiegħu, imbirek l-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek għal-imqazza Immakulata Konċessjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Ġusepp Arus tas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.